Sabiħ li niċċelebraw il-ħajja ta' min għex kif għandu jgħix. Charles Micheli kien persuna li l-parti kbira ta' ħajtu iddedika għal minu batut. Charles ma kienx biss qoxra minn barra kif fuħana, anzi, kien bniedem tant ġenwin li jiena apprezzajt ħafna u napprezza ħafna il-mod kif mod speċjali kienu ħobb anki l-familja tiegħu. Kemm grazzja kbira li aħna nafu li din il-ħajja ngħixuha b'dan il-mod biex nistgħu ngawdu iva li l-għadda għaddejjin. Ma ninsewx li anki l-Beatu kbir li Charles kien tant iħobb tenijin il-fuqar fl-ispirtu. Għax tagħhom hija s-salta tagħna, dan hu r-rigal, dan hu r-rigal. Ir-rigal mhux il-mewt, ir-rigal hija l-ħajja. Dawn huma siltiet mill-omelija waqt il-funeral ta' Charles Micheli li miet fl-età ta' 68 sena nhar il-ġimgħa. Kienet aħbar li ħasdet lil ħafna kif sa ftit qabel il-mewt Charles Micheli kien għadu attiv fil-ħidma kontinwa tiegħu kontra l-faqar. Matul il-quddisa ta' ċelebrazzjoni tal-ħajja ta' Charles Micheli fil-Knisja Parrokjali tan-Naxxar, ingħad kif fl-aħħar artiklu li kiteb f'gazzetta lokali qal li l-enerġija tiegħu bdiet tbatti, però xorta waħda jħoss li għandu jkompli jaħdem biex jgħin persuni li mhux jgħixu ħajja deċenti fil-faqar. Kiteb ukoll li din l-għajnuna jagħtiha għaliex fl-istin tiegħu għaliex ma kienx jaħmel jara in-nies ibatu. Matul is-snin Charles Micheli ħadem ma' Caritas Malta fejn ħadem b'mod partikolari ma' persuni bil-vizzju ta' droga f'San Blas. Ħadem anke riċentament f'dar Papa Franġisku u persuna li tul is-snin ħadem mill-qrib tagħha kien Dun Victor Grek. Preżenti għal-funeral kien hemm l-awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca, l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia u l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Preżenti kien hemm ukoll numru ta' membri parlamentari u taqdiet volontarji fosthom tal-Alleanza kontra l-Faqar li Charles Micheli kien jaħdem bi sħiħ fiha.